Id-59 rekluta li għadhom kif ingħaqdu mal-Forzi Armati Maltin jingħataw l-aqwa taħriġ possibbli minn soldati mħarġin apposta biex jiġu imħejja bl-aħjar mod għal ħajja fl-armata. Tkellimna ma' Nicholas Grek li hu Commanding Training Officer fl-Armata Maltija dwar it-taħriġ li jingħataw rekluti ġodda fl-armata. 3 suġġetti primari li nagħmlu fil-militar, ġifieri physical training, skill at arms, ġifieri weapon handling u mbagħad kif tuża f'ambitu ta' infanterija u kif ukoll drill. Apparti minn hekk imbagħad nagħmlu affarijiet li għandu x'jaqsam ma' military knowledge, suġġetti mixellani minn liġi militari sa affarijiet li għandu x'jaqsmu ma' anki basic first aid, liġi suġġetti li għandhom x'jaqsmu mal-militar. Rudy Emanuel Catania li għandu biss 23 sena daħal fl-armata bħala l-aqwa rekluta. Fi kliemu dan ma jfissirx li huwa aħjar minn ħaddieħor, iżda onur li jkompli jistimolah jagħti l-aqwa servizz lill-poplu Malti. Żgur li mhux se jagħmilni aqwa minn ħaddieħor li forsi jtik forsi dik il-boost żgħira biex anki jiena bħala soldat inkun iżjed determinat li nagħti servizz iżjed lill-pajjiż. Imma nispera li b'dak il-prestiġju li ħadd jiena llum nagħti onur il-Malta wkoll f'pajjiżi u anki barra miġdudna. Minkejja li kellu kull opportunità li għażel karriera differenti, Rudy għażel li jkompli fuq il-linja tal-familja, peress li missieru wkoll membru tal-Forzi Armati Maltin. Jiena missieri soldat ukoll, ġifieri jiena ġej minn familja kollha soldati u tżejjed minn naħa ta' missieri. Naħseb li għażilt li nkun soldat mhux biss għax il-background tiegħi ġej minn familja militari, imma wkoll toġobni d-disciplina u l-eżerċizzju fiżiku ma jonqos gur. F'dan il-grupp ta' rekluti hemm żewġ soldati li huma l-ewwel żewġ persuni li qed igawdu mill-iskema tal-gvern għal soldati atleti. Soldat li tilab ir-rugby u ieħor li jilab il-futbol. Mal-grupp li jmiss mistennija jitlu 3 soldati atleti oħra, fosthom it-tiratur William Ketkuti.